fl-aħħar sigħat kien hemm żewġ każijiet ġodda ta' koronavirus f'pajjiżna, wara li saru 1392 test. B'hekk in-numru ta' każijiet ta' koronavirus minn mindu feċ l-ewwel każ daqs-xarejn ilu telaq għal 484. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmain Gawċi, ħabret ukoll li erba' persuni oħra fiqhom il-virus. Persuna għandha bejn 10 u 19 sena, tnejn oħra għandhom bejn 20 u 29 sena, u persuna oħra għandha bejn 40 u 49 sena. Il-Professur Gawċi qalet li issa hemm 407 persuni li fuqhom il-virus, u b'hekk għandna 72 każ attiv. Intant fl-aħħar sigħat Maltija ta' 30 sena ir-riżultat pożittiv għal COVID-19 wara li kellha s-sintomi ta' uġieħ ta' ras fi Griżmea fil-ġogi wejja. It-tieni każ huwa ta' Filippina ta' 32 sena li taħdem f'Kering Rek. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li fl-erba' ta' Mejju kellha s-sintomi ta' deni u diarrea. Il-Professur Charmain Gawċi qalet li dan każ relatat mal-mewt ta' anzjan ta' 81 sena li mit bil-virus it-tlieta. Spjegat kif l-awtoritajiet tas-saħħa għamlu 15 test fuq il-pazjenti li kienu fl-istess sala tal-anzjan f'Kering Rek. Sar ukoll 56 test fuq ħaddiema li se ta' kellhom kuntatt mal-anzjan u li kollha ħarġu negattivi. Il-Professur Gawċi rrimarkat li huwa inkoraġġanti li n-nies qed jikkollaboraw mal-awtoritajiet tas-saħħa u appellat biex niqbu sejrin hekk. Bħalma dawk in-nies li ħarġu raw is-sitwazzjoni, anka aħna qegħdin insegwu s-sitwazzjoni u tibda tara li dik il-kooperazzjoni li kellna mill-pubbliku meta aħna bdejna bil-miżuri fejn huma segwewha, ukoll għandna l-maġġor parti tal-pubbliku li proprju qiegħed isegwu wkoll dawn il-miżuri tar-rilaxxament. Ġifieri meta timxi fit-toroq tagħna tibda tara li għandek il-ħwienet li qegħdin ikomplu jsegwu dawn il-miżuri li proprju huma wkoll mezzi ta' mitigazzjoni. Intant, waqt l-istess aġġornament intqal li fiċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar kien hemm 50 każ ta' koronavirus, b'wieħed 20 immigrant fiqu qegħdin f'post ieħor fiċ-ċentru. 19 immigrant ieħor ġew iddikjarat infejqa u qed jistennew li għaddu s-seba' tiegħim ta' kwarantina. B'hekk fadal 10 immigrant oħra li qed jiġu segwiti mill-awtoritajiet. Mistoqsija dwar il-kampjonat Premier tal-futbol u meta l-plejers jistgħu jinżlu għat-taħriġ, il-Professur Gawċi qalet hekk. Bħalissa ma nistgħux nieħdu deċiżjoni x'ħaj jiġri f'Ġunju. Aħna bħalissa qegħdin insegwu s-sitwazzjoni ta' x'qed jiġri permezz ta' dawn il-miżuri li raxxajna u tista' tgħid eżatt ix miżuri oħra jistgħu mbagħad jinfetħu la darba aħna naraw li s-sitwazzjoni tkun baqgħet stabbli. Dan l-istazzjon infurmat li sal 25 ta' Mejju l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA trid tiddeċiedi dwar il-Kampjonat Premier minħabba t-timijiet li jridu jilagħbu fil-kompetizzjonijiet Ewropej tal-UEFA għall-istaġun li jmiss.